Nilqakom għat 18 l-episodju tal-programm Etimoloġija. Il-programm li matulu qed nesploraw il-ġrajja wara l-kelma biex mhux biss nifhmu t-tifsir tal-kliem iżda naraw kif dan żviluppa ma' żmien sakemm naslu għas-sens oriġinali tiegħu. Fl-ewwel parti tal-programm għal darb'oħra se niltaqgħu ma' kelma li l-ġrajja warajha tikkonferma dak li ġiliedna, jiġifieri li ħafna mill-kliem li għadna nużaw sal-lum huma frott l-osservazzjoni tan-natura li jagħmlu missirietna. Minkejja l-ħajja sempliċi li kienu jgħixu, kienu għaqlija biżżejjed biex joħorġu bi kliem u espressjonijiet li għadhom jaqdu anke lilna llum. Fit-tieni parti tal-programm se mmorru l-Belt Valletta biex nesploraw l-etimoloġija wara il-laqam moti lil waħda miż-żoni residenzjali prinċipali tal-kapitali. Tlaqna minnu fih għall-ewwel kelma. Fl-aħħar programmi kemm il-darba minna referenza għal fatt li ħafna kliem li waslu għandna llum huma frott l-osservazzjoni u l-ħajja ta' kuljum li kienu jgħixu missirietna li skola ma kellhomx. Il-ħajja tagħhom kienet waħda sempliċi u kienet iddur sempliċiment man-natura. Minkejja dan, minkejja s-sempliċità tal-ħajja li kienu jgħixu, għax kienu kapaċi osservaw, qablu u xebħu u ħarġu bi kliem u b'terminoloġija li mhux biss kienet taqdi tajjeb lilhom iżda saħansitra lilna wkoll illum, anke jekk forsi ma nkunux nafu eżatt it-tifsira oriġinali tal-kelma. Iżda dan huwa dak li wara kollox qiegħed jagħmel dan il-programm, jinżel fil-fond biex jasal sal-oriġini u janalizza l-ġrajja wara kelma. L-ewwel kelma li se nitkellmu dwarha llum hija karat. Mhux se nirreferu għall-isports fl-arti marzjali. Bil-kelma karat qed infisser dak l-użin li bih jintiżen il-ħaġa l-prezzjuż bħal djamanti, il-perli jew id-deheb. Fil-fatt huwa dan il-kejl li jintuża biex wieħed jaraf kemm id-deheb ikun pur. Min jaf kemm il-darba smajna lil xi ħadd jiftaħar li għandu xi ġiżirana magħmula minn deheb ta' 24 karat, jiġifieri deheb pur. Iżda minn fejn ġejja din il-kelma karat? Anke jekk fl-Ewropa kienet diġà tintuża fis-seklu 16, jiġifieri ma ħarġux biha l-Maltin, missirietna setgħu jifhmu mill-ewwel is-sens tagħha. Għaliex? Għax il-kelma karat ġejja mill-Grek u tfisser iż-żerrija tal-ħarruba. Peress li iż-żerrija tal-ħarruba hija magħmula kollha kemm hi tal-istess daqs, fil-qedem kienu jużaw din iż-żerrija biex jiżnu biha. Biex jgħidilna aktar dwar dan se niltaqgħu mal-Professur Charles Briffa. Ħaġa li aħna naraw bħala ġrajja wara l-kelma, rridu nżommu f'moħħna illi dik il-ġrajja twildet faqset, alright, ġo moħħ illi kien jaħseb. U kif kien jaħseb? Kien jaħseb mill-affarijiet illi kellu madwaru. Il-ħajja kienet sempliċi. Ġifieri rridu nżommu f'moħħna illi l-ħajja kienet sempliċi, ma kien hemm xejn. X'kienet il-mira ta' ħanieħdu raġel tal-familja li jqum kmieni filgħodu, forsi jieħu biċċa ħobs mixwija u jfittita f'bord kafe u jitlaq qabel ma jisbaħ biex isib ix-xogħol. U mbagħad jiġi tard bil-lejl u jiekol dak li tlestilu l-mara u jinxteħed jorqod. Il-ħajja kienet sempliċi. Imma kien ukoll kellu ambjent. U l-ambjent tiegħu ħafna drabi kien magħmul minn natura. Sewwa? Issa, xi tfisser din in-natura? In-natura kienet ħaġa li lilu ittieħed ċans u josserva din. Ħansemmu dak li semmejt inti il-kelma karat. Sewwa, karat huwa użin, all right, illum ħafna drabi nużawh għal affarijiet prezzjużi għad-deheb l-iktar, alright. Imma għaliex, issa dina naturalment il-kelma karat mhix fil-Malti biss qiegħda, għax qiegħda f'ħafna ilsna, imma il-proċess tal-ħsieb
fost in-nies illi kienu midħla sew tan-natura, rajt huwa l-istess. Il-kelma karat ġejja minn kelma Griega sewa illi hija tirreferi għaż-żerriegħa tal-ħarrub. U għaliex, jekk ma nafx telespettaturi għandhom xi idea taż-żerriegħa tal-ħarrub, imma jiena fit-tfuliti il-ħarrub konna nidolgħu mas-siġar naqtawh u nikluh u ż-żerriegħa konna narmuha naturalment, imma kien hemm min jiġborha. Tantu hekk il-ġieli tajniehom lil xi patri dawk iż-żerriegħa biex jagħmel kuruna minnhom. Imma iż-żerriegħa hija jibsa u għandha karatteristika oħra. Kollha l-istess daqs. Allura dik ittieħdet għall-użin għax kien hemm l-istabilità tal-użin. Ftemna? Hija interessanti, parti mill-ġrajja tagħha din. Matul il-programmi li għaddew ħarisna lejn l-etimoloġija ta' diversi kliem, idjomi, espressjonijiet, ismijiet ta' safar u saħansitra anke da li sibniehom niżżel f'dokumenti ta' żmien l-Inkwiżizzjoni. Fit-tieni parti ta' dan il-programm, illum se nkunu qed inħarsu fuq il-ġrajja u l-istorja wara żona partikolari fil-Belt Valletta. Kien hemm ħafna minnkom it-telespettaturi li tlabtuna nesploraw l-etimoloġija wara ismijiet ta' żoni, bajjiet u anke widien madwar Malta u Għawdex u iddeċidejna li nikkuntentawkom. Propju għalhekk li llum se nerħula lejn waħda mill-aktar żoni interessanti tal-Belt Valletta. Anke jekk il-lokalitajiet tagħna huma żgħar, aħna il-Maltin komplejna naqsmuhom f'żoni żgħar u li kważi dawn ikollhom identità differenti mill-bqija taż-żoni fl-istess lokalità. Illum se nitkellmu fuq iż-żona tad-Due Balli jew id-Diju Balli għax nisimgħu ħafna verżjonijiet ta' kif wieħed ilissen il-qam moti lil din iż-żona. Għal min ma jafx, din hija iż-żona fil-Belt Valletta viċin il-Forti Sant'Irmu li ma' żona tagħmel parti mal-parroċċja ta' San Dominku. Din il-parti tal-belt wieħed isib dik magħrufa bħala il-Fossa, magħrufa wkoll għall-Lawm. Imma minn fejn ġej tal-isem interessanti? Hemm ħafna teoriji. Hemm min jgħid li l-isem ġej minn żewġ balal kbar tal-ġebel li kien hemm fuq żewġ kolonni fit-triq San Nikola bejn triq ir-Repubblika u triq Lifran. Iżda hemm teorija waħda li forsi ta' min jorbot aktar fuqha. Fil-fatt biex nifhmu minn fejn ġej il-laqam ta' din iż-żona se jkollna mmorru lura għal żmien il-kavallieri. Fil-fatt x'aktarx li l-isem ta' din iż-żona ġejja mill-Bali li fi kliem sempliċi kien dak li jmexxi u jieħu ħsieb l-interessi tal-kavallieri li jkunu jappartjenu għal lingwa partikolari fl-Ordni ta' San Ġwan. Fil-fatt fil-Berġa tal-Baviera li tinsab fil-qalba ta' din iż-żona kienu jservu żewġ bali u għalhekk x'aktarx li l-isem ta' din iż-żona għandu sal-lum jirreferi għal dan il-fatt storiku. Ovvjament, kif għamlu diversi drabi misterjietna, kelma li semgħuha bit-Taljan jew b'lingwa oħra kissruha sakemm għamluha tagħhom. Minn Due Balli, jiġifieri żewġ bali, il-Maltin ħarġu bil-famuża Diju Balli. Iżda biex jgħidilna u jispjegalna aktar dwar dan, se nħallu f'idejn l-istoriku Mario Coleiro. Il-belt iż-żona tad-Diju Balli hija interessanti ħafna. Hawn min jgħid li għax kien hemm żewġ kolonni bil-balal fuqhom. Però l-iktar teorija li tista' tkun ħanajtek ta' min jorbot fuq huwa l-fatt li meta nbniet il-Belt Valletta, ir-Re Enriku VIII tal-Ingilterra kien abolixxa il-lingwa tal-Ingilterra tal-Ordni ta' San Ġwan. Allura fil-Birgu nsibu il-Berġa tal-Ingilterra, però fil-Belt Valletta l-Berġa tal-Ingilterra qatt ma nbniet. Però mbagħad biż-żmien kienu waqfu lingwa biex tissostitwixxi dik Ingliża li kienet l-Anglo-Bavarjana. U il-bali tagħha kien iservi fil-Berġa tal-Baviera.
Allura hemmhekk kien hemm żewġ bali iservu fil-Berġa tal-Bavija. Allura għalhekk ġie il-bali kien ikun dak li jmexxi l-lingwa tal-ordni. Allura l-kelma jista' jkun li ġejja due bali, għax hemm tnej bali li jmexxu hemmhekk f'dik iż-żona, allura biss bienu mbagħad aħna ġibni għadiju balli. Mid-due balli niġu fit-tmiem episodju ieħor tal-programm Etimoloġija. Grazzi ħafna li rġajtu kontu magħna u nittama li anke dan il-programm sibtuh interessanti u kompla jenkom tapprezzaw kemm sabiħa il-lingwa tagħna u kemm importanti li nożżuha mhux biss għax tagħtina identità imma anke għax isservi bħala tieqa ċkejkna fuq l-istorja tal-pajjiż. Jiena nerġa' nkun magħkom bħallum ġimgħa. Sa dakinhar nawguralkom ġimgħa mill-aqwa. Saħħit. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota l-Ave Marija tlet kittarri jintuna mal-ħemda il-ġmil tan-noti titqanqal is-simpa